Nemmen f'Malta iva nejxu f'pajjiż sabiħ. Huwa pajjiż uniku. Pajjiż illi ġibnieh dak li hu b'ħafna u ħafna ħidma aħna l-Awċin, aħna l-Maltin. Wara taħsbu l-aħna se nibżgħu mill-isfidi. Jien dħalt immexxi fl-eqel tal-isfidi. U ibqgħu ċerti li l-isfidi mhu se jieqfu qatt sakemm nibqgħu maqudin m'hemm sfida waħda. Li hi waħda li ma nistgħux nelbu flimkien irridu nagħtu is-saħħa liż-żgħażagħ, is-saħħa lill-pensjonanti, is-saħħa lill-istudenti, is-saħħa lill-ħaddiem, is-saħħa lill-Awċin, is-saħħa lill-Maltin.